xogħol tiegħi bħala family therapist tilaq għani ma' ħafna nies differenti li ġejjin minnoqs ma' differenti, b'idejat differenti u li għandhom problemi u ċirkostanzi tal-ħajja differenti wkoll. Kienu dawn in-nies li tul iż-żmien urewni r-rabta b'saħħi tal-jem bejn il-problemi li n-nies jiffaċċjaw u d-deċiżjonijiet politiċi li jittieħdu tul is-snin. Jien, bħala persuna liberali u progressiva, u għalhekk iddeċidejt li nikkuntesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Għaliex ħassejt illi fiħdan il-Partit Laburista biss nista' nwettaq il-ħolm politiku tiegħi. L-għan tiegħi, għax jiena bħal Maltin u Lawċi nkollha il-familja hija valur assoluta għalija, huwa li nikkontribwixxi fit-tisħiħ tal-valur tal-familja għal bil-Maltin u Lawċi nkollha. Ċalja Zoppardi, rib il-familja tiegħek.